Bin-numru ta' anzjani u pensjonanti kull ma jmur dejjem qed jikber f'pajjiżna u diversi persuni qed isibu ma' wiċċhom numru ta' problemi li wasluhom f'xifer il-faqar, il-Gvern fil-budget ħasel idejh. Dan kif minkejja diskors twil b'dokument tal-budget ta' madwar 100 paġina ftit li xejn hemm referenzi għall-anzjani u l-pensjonanti bi kważi l-ebda inizjattiva ġdida mill-Gvern. F'dak li għandu x'jaqsam ma' żieda fil-pensjoni, din se tkun ta' 3,51 € fil-ġimgħa. Jekk tot iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li hija 3,49 € fil-ġimgħa, l-anzjani se jkunu qed jaqalgħu 7 € aktar fil-ġimgħa. F'dan it-tmien budget tal-Gvern Laburista, il-faxxa vulnerabbli b'nies li jsibuha diffiċli jilħqu mal-ħajja m'hemm xejn ġdid biex l-anzjani jaffaċċjaw problemi riċenti li l-anzjani jisibu ma' wiċċhom, fosthom żiediet fi prezzijiet ta' prodotti essenzjali. Fost l-oħrajn hemm iż-żieda fil-prezzijiet tal-ħalib li magħhom hemm żieda fil-prezzijiet ta' prodotti oħra bħal ġobon u jogurts, żieda fil-prezz tal-ħobs u kif ukoll tal-mediċini. Apparti dan, numru ta' anzjani lum il-ġurnata qed jaffaċċjaw problemi li jiġu mkeċċa minn djarhom għax ma jfilħux iħallsu aktar il-kera. Fi ftit kliem is-sitwazzjoni baqgħet bħal qabel bil-Gvern għadu ma realizzax il-problemi li qed isibu ma' wiċċhom l-anzjani f'pajjiżna. Bil-Gvern ta' żieda li se titnaqqar f'ħakkatajn minħabba l-għoli tal-ħajja li pajjiżna qed jaffaċċja. Is-solitudni tal-anzjani u l-ħarsin tagħhom baqgħu ma ġewx indirizzati bl-ebda proġett infrastrutturali jew ta' modernizzar għal ċentri jew djar ta' anzjani ma jiġu imħabbra.